Il-ħajja ta' mara tista' tkun ferm movimentata mimlija b'responsabiltajiet lejn il-familja u x-xogħol. Forsi inti ma tirrealizzax li l-istil ta' ħajja impenjattiva tiegħek tista' twassal għal stress u skumdità diġestiva. Sintomi bħal imfih, gass, skumdità fiż-żaq, konstipazzjoni u d-gergir tal-istonku huma skomdi u imbarazzanti. Huwa fatt magħruf li meta żżid il-probajotiċi mar-rutina tiegħek ta' kuljum tkun qed tgħin biex iżżomm u ttejjeb is-saħħa diġestiva tiegħek. Probiotiċi li jinsabu b'mod naturali fil-jogurt ġew ipprovati b'mod kliniku li huwa ta' benefiċċju għas-sistema diġestiva tagħna u li jgħinu sabiex iżommu bilanċ fil-mikroflora intestinali. Activia, il-jogurt illi fih il-probiotiku esklusiv bifidus akti regularis li jistajjejn biex tnaqqas il-frekwenza ta' skumdità diġestiva meta jkun ikkunsmat darbtejn kuljum għal-ġimgħatejn bħala parti minn dieta bilanċjata u stil ta' ħajja b'saħħitha. X'jagħmel il-jogurt Activia probiotic differenti mill-jogurts l-oħra? F'kull vażett tal-125 gramma tal-jogurt Activia hemm aktar minn 4 biljun fermenti probiotiċi esklusivi ta' Activia illi jaslu ħajjin u attivi fl-imsarin meta mqabla ma' probiotiċi oħra. B'hekk jgħinu l-bilanċ naturali tal-flora intestinali. Barra minn hekk Activia għandu toma vera tajba u jinkludu wkoll għażliet li huma lactose free. Allura żżid il-jogurt Activia probiotic fir-rutina tiegħek ta' filgħodu u b'hekk tkun qed tgħin il-ġismek illi jkollu sistema diġestiva saħħita. Activia Probiotic, jgħin is-saħħa diġestiva tiegħek b'toma tajba.